Nettefemi prezenta. Mikil Gonzi. Biografija minn Lewis Cyria dwar il-ħajjam għal tal-Arċis of Mikil Gonzi użminijietu. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin. Taqra Maria Sultana. it-tlet partijiet politiċi l-oħra jiġifieri il partit tal-Ħaddim Sara, il-Partit Demokratiku Nazzjonalista u l-Partit Kostituzzjonali Progressiv insistew fuq xi emendi ta' dettalji aktar li prinċipji għall-abbozz tal-Kostituzzjoni imressaq mill-Gvern. Iżda għafsu fuq it-talba tagħhom li loti tal-indipendenza għandu jiġi wara li jkun sar referendum dwar jekk l-indipendenza għandi x'tingħata fi kliemhom issa. L-argument ta' tlet partiti kien li fl-elezzjoni tal-1962 il-poplu ma kienx jivvota fuq loti tal-indipendenza, ja iżda fuq jekk jew le li mintu fikun fil-gvern. Għalek din il-kwistjoni tal-indipendenza kellha tiġi ċarata ta' referendum għax il-poplu u għalek il-votant kien għaljenat fuq għafna affarijiet uħra ta' importanza kbira fi' xenarju jaħra li kienu saru l-elezzjonijiet ġenerali tal-1962 li tfew kważi għal kollox bl intensi ta' taħħum il-proposta tal-indipendenza f'dan il-xenarju tant volatili ftit mill votanti ir-realizzaw l eżistenza tal-proposta tal-indipendenza jew jekk indunaw bija ftit taw importanti fil-kuntest tal-materji l-aktar importanti ta' dawk iż-żminijiet partikolari li kellu qudiemu l-elettur. F'din l-istadju, kemm il-Partit Nazjonalista kif ukoll il-Mol tal Labour Party kienu kontra li jsir referendum għax it qalu li dan kien jifforma parti importanti mill-programm elettorali tagħhom il multa Labour Party żied jgħid li huma kienu lesti li anke jibbojkottjaw referendum bħal dan jekk isir iżda l-argument tal-parti t kien wieħed li ma setax jitwarrab minn nofs malajr u finalment il-gvern Ingliż għacċettax u kellu b'konsegwenza jgħacċettax u kol borġo li vir li baxa razu għax ti oħra fiċ ċirkustanzi u fl-istess kien fem li referendum jekk jaddi kien x saħħa ġuridika u politika ta' garanzija irrifjutabli għal-futur. Il-kwistjoni ta' religjon u l-indipendenza. Dwar il-reliġjon, l-abbozz tal-Kostituzzjoni mressa mill-Gvern kien jgħid li reliġjon ta' Malta kellha tkun ir-reliġjon apostolika Romana. It-talim ta' reliġjon kellu jkun obbligatorju fl-iskejjel kollha tal-Istat. Dawn kienu l-aktar provvedimenti importanti dwar ir-reliġjon fil-Kostituzzjoni proposta mill-Gvern. Saru żewġ laqat f'Londra fl taħt il-Presidenza ta' Senz li għalihom attendew il-partiti kollha, iżda bla riżultat finali. Il-problema kbira ba' għed dik ta' religjon. F'kommentarju fuq il-BBC f'meju tal-1964 dwar il-kwistjoni tal-indipendenza int'għal li l-Knisja kell-influenza eccezjonali f'Malta. Borgio Livir rrit salvaguardja gwardja dan ir wol tal-Knisja, waqt li minto, fal-kontrarju, kienet jesieġi klawsoli kostituzzjonali kontra li l-Knisja teżerġita influwenza influenza politika zejda. L-axar zewċ laqat flondra saru wahda f'Diċembru 1963 u l-oħra frar 1964. Il-kwistjoni ta' religjon kienet tispikka fuq kollox u d-deret isa bla soluzzjoni. Xieħin jider li ħada fidejk Monsignor Eugenio Cardinale, id-delegat apostoliku għall-Ingilterra u Malta. Cardinale twilet l-Italja imma trabba u studja fl-Amerika. Kien moħħu miftuħ ta' tendenzi progressivi kien zmin il-Papa Giovanni 23, meta l-Knisja kienet fetħet il-bibin antiki tagħha għal wieħed ġdid ta' riforma. Kien jidher li Monsinjur Kardinale kellu l-appoġġ tal-Vatikan wara l-inizjattivi li beda jieħu. Kardinali daħal fid-diplomazija fis-Segretarjat tal-Istat tal-Vatikan fl-1941 fejn serva f'ħafna postijiet importanti, inkluż fil vant Nofsani, l-Ingilterra, Brussell u postijiet oħra kardinali bl-esperienza wisat jaw kien ideali. Kien il-persuna f'data tal-Vatikan fil-post waqt id-diskussjoni tal-indipendenza. Iżda ħsibiet tiegħu avvanzati nislu suspetti kemm f'moħħ Borġo Livir kif ukoll f'dak ta' Ganado. Kardinali beda jafas biex jintlaħaq kompromess. L-Ingliżi bdew ifittxuh pal intermedjarju għax kienu qed jaqtaw qalbhom soluzzjoni biex jisir dan xieħat mill protagonisti maltin flondra li tiċedi il biċċa tijaw. Min seta jkun dan, jew dawn. Kardinali bida jafas fuq borġo l bl-argument li jek l-eċezzjonijiet dwar id umani jidħlu fil-kostituzzjoni dawn setaw jintużaw kontra l-partiti politiċi opposti meta mintof ikun fil-gvern. Fi frar, borġo l-vir mintof reġaw kienu Londra biex jiltaqaw ma' senz. Iż-żewġ partiti favur l-indipendenza li kienu kol iż-żewġ partiti gbar f'Malta deru li ma setawx xiftemu u l-kwistjoni ta' religjon deret l-aktar wahda taħraq. Kien hemm kwistjoni toħra bħal fost toħrajn jekk Malta għandix tkun monarkika jew republikana. Sends li qatt ma kien għadu l-taqa' mal-Arċis Gonzi, ħaseb li jekk ikollu laqa' miegħu wiċċ imwiċċ forsi seta' jsib it-triq tal-kompromess u jirrealizza bħal ħafna oħrajn li l-kwistjoni ta' reliġjon se ti' rizolvi ruha biss bl-approvazzjoni ta' Monsinjur Gonzi. L-affarijiet pendenti l-oħra setaw jinħallu b'xi mod mill-politiċi stess. Monsinjur Gonzi aċċetta l-istedina ta' Sens u tella miegħu Londra lil ġiżwita Patri J. Bernard. L-Arġisqof u Patri Bernard telaw Londra fl-20 ta' Frar 1963 l-ewwel laqgħa ta' Gonzi u Patri Bernard saret ma' Monsignor Kardinale. Monsignor Gonzi, meta semma xkellu jajdu Monsignor Kardinale, arra switxu għax induna li dan kienet jiprova jsib kompromess li hu ma kienxkom komdu Monsignor Monsinjur Gonzi irritata l-aħħar qabad bit-telefon mal-Kardinal tal-Istat fil-Vatikan, il-Kardinal Amleto Ċikonjani, Ċikonjani meta sema li l-Arċisqof x'kellu jgħid, għallu biex jaddilu fuq it-telefon lill-Monsignor Kardinale. Dak il-ħin stess, Ċikonjani taħordni lill-Kardinale biex għalli id-diskussjonijiet mal-Ingliżi f'idejn l-Arċisqof Malti. Laħta Monsignor Gonzi kellu laqa ta' satin ma' sens u laqa aktar twila fil-ġurnata tawara. wara. Monsinjur Gonzi der sodisfat dawn il-laqat, Meta wasal lura Malta fl ewwel ta' Marzu, sa' poplu kbir entuziastil l-għaw fl ta' ħalluqa. L-ġurnalisti miġbura hemm fl f'Londra kelli żewġ laqat ma' sens li jien ċert servew biex iċċaraw il-pożizzjoni tal-Knisja fil-kwistjonijiet tal-emendi li kienu ġew proposti f'Londra l ajruport sal-belt, Monsignor Gonzi kellu laqa kbira mill-poplu matul it-triqat li għadda minnum. Il-vjaċ kollu minn ħalluqa sal-belt, ħafna ha ħin blaċis uff jieqaf kultant bil karozza uffiċjali tijaw biex jisellem l-nis miġbura fit triqat iċejru l-bnadar tal-Knisja u ta' Malta. Fil-belt baqasijer lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan, mil-gallarija tal-knisja u għall li l-folla miġbura jem li huma kienu se jirrizistu kull impozizjoni fil-kostituzzjoni ġrida li kienet mur kontra drittijiet tal-knisja u tal-reliġjon f'pajjiżna. Tisħon is-sitwazzjoni politika f'Malta il fratten f'Malta bdiet tisħon sew l-arja politika. F'meeting kbir min li mintu famel fit-28 ta' frar 1964 qal li hu mandu ebda ġlieda mal-Knisja imma ma dawk li rapprezentaw lil Kristu imma ikas tal-im tiegħu. L-istess meeting l-Arġis of Gonzi minn diversi kellima prominenti tal-partit. Fit-8 ta' Marzu l-Arġis of indirizza lil-Kleru fil-Konkatedral ta' San u li ma jafx se jkun rizultat ta' taħdidit flondra imma jek għati xie klawsula fil-kostituzzjoni tal-indipendenza li bximu timpedixi l eżerċizzju liberu tal-kelma tal-knizja f'Malta li s-o l kulla għal li ma jobdix liġi bħal-din. Kienet sfida ċara li l-minrit fil-15 ta' marzu sar reli gbir favur il-pozizjonijiet li kienet l-knizja dwar l-indipendenza partikolarment kontra l-emendi dwar il-reliġjon, li kienu qed jiġu imresqa mill-Partit Laburista. Fl-istess ħin re kien forma ta' protesta kontra dawk li kienu qed u il-kapijiet tal-Knisja, speċjalment l-Arġis of Gonzi fil-meetings u l-gazzetti laburisti. Fl-aħħar ta' dan ir-reli ġiet adottata riżoluzzjoni li kienet tgħid li l-Partit Leali lejn il-Knisja ma kienux se jaċċettaw klausoli fil-Kostituzzjoni li jmorru kontra l-libertà tal-Knisja f'Malta. Borġu Liviri ressaq mozzjoni fil-Parlament Malti dwar l-indipendenza. Iffaċċjat b'dawn il-pożizzjonijiet kontradittorji u intransinġenti minn diversi setturi f'Malta u bl-Ingliżi jidru frustrati għall-aħħar bis situazzjoni impossibbli li sabu ruhom għara wara taħdiet it-twal f'Londra, Borġu Livir ħapas ta' sogru meta fit-30 ta' Marzu 1964 ressaq mozzjoni fl-Assembleja leġizlativa biex la abbozz oriġinali li kien ipprepara il professur J.J. Cremona jieġi dibattut fjumejn mill-membri parlamentari Maltin. Wara dan id-dibattitu sħun, l-abbozz tal-Kostituzzjoni għadda kif propost mill-Gvern bil-Maġġoranza Nazzjonalista tivvota favur, il-Partit Laburista jivvota kontra u tlit partit l-oħra joħorġu l-barra mill-Parlament. Bekk il-mozzjoni tal-gvern għaddit b'26 vot favur u 16 kontra. Il-Parlament għadda wkoll bl-istess maġġoranza il-liġi tal-referendum bil-mistoqsija li kellat tkun trit il-kostituzzjoni proposta mill gvern ta' Malta, approvata mill assembleja Leġizlativa u ippubblikata fil-gazzetta tal-Gvern. Id-dati tal-referendum kif kienet il-prassi dawk iż-żminijiet kienu mufruxa fuq tlet-tijiem, it-tieni, it tielet u r-raba ta' 1964 il-kampanja kif kin -il -il il u kien jistenna kienet għalila ħafna binnaħad kolla jużaw il-forzi kolla taħħom biex jperswadu l-elettorat favur il-politika u l-linja taħħom. Fit 17 april li s-fijiet ħarġu ċirkolari fejn għallu l-kwistjoni tal-indipendenza kienet wahda politika imma l-knisja kienet t-dependi u kol minn konstituzzjoni tajba li t-rispetta t-wemmin u t tradizzjonijiet kattoliċi ta' Malta. Il-fidili kellhom jiznu sew id-dmirijiet u l-obbligazzjonijiet tagħhom qabel ma jitfaw il-vot. Naturalment, in-nazzjonalisti il ħeġġew għal vot iva waqt li l-Laburisti taw direzzjoni ta' vot le. Il-Partit tal ħaddimansara u l-Partit Kostituzzjonali Progressiv talbu l tal votanti tagħhom biex jastjenu. Il-Partit Demokratiku Nazzjonalista għall il għal votanti tiegħu biex jew jinvalidaw il-vot jew jitfawh vojt il-rizultat ta' referendum dwar l-indipendenza. Il-rizultat ta' referendum kienek dawk favur 54.47% tal-voti validi, daw kontra 45.53% tal-voti validi, jek tieħu il-rizultat millat ta' votanti reġistrati, daw kienu jammontaw għal 40.38% favur u 33.75% kontra. Pas-soltu f'Malta kulħadd ħareġ sodisfatt. Dawk kontra qalu li l-vot favur kien biss ta' 40.38% tal-votanti reġistrati. Dan kien l-istess argument li użaw in-Nazzjonalisti fir-rigward tar-riżultat tar-referendum tal-integration ftit snin qabel li kien għadda b'77.02% tal-voti validi. Ganadu uż zewġ partiti tizar l b'dew jisħu fuq dan l-argument. Ganadu fil-ktib u rajt Malta timbidel, il-raba volum jajt, għalek il-maġoranza ma kienieċ favur imma kontra, minna l raġuni u min li l oħra li taħdi l kostituzzjoni tal indipendenza Borġu li bħal palma mel min fil fil tal-referendum tal-integration id-dikjara rebħa u baqa d li kellu jgħamil. Borġu li vir seta jinjora dan it-fetti min Ganadu u l oħrajn L-importanti għalih kien li uffiċjalment kien il referendum u għek seta jmur bieċu minn uddim għant l-Inglizi biex jitlob l-indipendenza għal Malta u għek kamel minn artelf ta' aktar u ħalla li l-kulħat f'Malta jiparla u jargumenta. Din ir-rebħa storika kien tiegħu fuq kollox u ma kien se jitlaq minn idejh qabel ma jwassala sa fejn tasal. Għadkom kemm smajtu Mikil Gonzi. Biografija minn Louis Cirja dwar il-ħajjam għal tal-Arċis of Mikil Gonzi u zminijietu. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin. Ari, Maria Sultana.